Villa Guardmangia fil-Pietà hija l-unika residenza li membru tal-familja rjali għex fija barra mir-Renju Unit. Ir-Reġina Eliżabetta t-tieni dak iż-żmien prinċipessa kienet toqgħod f'din id-dar flimkien ma' żewġa illum id-duka ta' Edinburgh. Hija għamlet sentejn tgħix f'din id-dar, sentejn li għalihom kien hemm Joe Micallef, amministratur biex juħsib il-bżonnijiet tal-familja rjali f'Malta. Dwar dan, One News tkellem ma' Joe Micallef Stafrace li rrakkontalna l-istorja ta' missieru eżatt qabel ma beda jagħmilha ta' amministratur tar-residenza r-rjali f'Malta. Sajnt Eliżabeth, lill-missieri, qed tgħidu se nibgħatu l-affarijiet. Jiġifieri mela rranġaw il-kirja, ħanibgħatu l-affarijiet. U għaltu x'kien se tibgħatu affarijiet ta' ċerta valur, eċetera, amar, eċetera, inti toħod l-issieb u inti responsabbli, eċetera. Mbagħad għatlu wkoll li tajtu l-affarijiet personali tagħha ta' mara ma' mara, dak qed toħsibhom ġesi Grek. Jien kont nafa wkoll. Jiġifieri, missieri kien hemm mekka responsabbli hu sakemm damu hawnhekk. Ma stajniex ma nistaqsuhx kif bdiet din il-konnessjoni bejn missieru u l-familja rjali. B'Joe Micallef Stafrace jispjegalna kif missieru kien fir-Royal Navy taħt Lord Mountbatten li kien it-siju tal-Prinċep Philip. F'żewġ okkażjonijiet minnhom, missier Micallef Stafrace salva mill-arqa meta l-vapur li kien fuq u safa attakkat. B'nostalġija kbira, Micallef Stafrace jurina żewġ tibsaten li bihom missieru rritorna lura f'Malta wara l-aħħar inċident navali. Micallef Stafrace pront jerġa' jdur għal ħajjet missieru ma' Eliżabetta u żewġa f'Malta. Kien żmien fejn il-ġurnalisti stazzjonati f'Malta kienu jsegwu kull pass ta' dik li kienet għada prinċipessa u għalhekk kienu jħufu fl-inħawi tal-Pietà biex jippruvaw jiksbu xi storja interessanti marbuta mal-familja r-rjali. Missieri lealtà assoluta jagħmel xogħlu sewwa. Kien iħobb in-Navy Ingliża, voglia spiċċaw. Ġifier ma kienx jirrakkont isma' xi storja li kienet tixa kienet. No, ma kien jirrakkonta xi ħlief li jgħid kemm idej ukoll il-ġurnalisti. Jgħidilna wkoll kemm missieru kien parti mill-ħajja soċjali tad-duka ta' Edinburgh dak iż-żmien il-Prinċep Philip. Missieri kien imur il-baħar fl-ħaxija fit-tard meta jidlam u Prinċep Philip kienu jagħmlu xogħol ma' għadhom il-marja u jistgħu tal-Pietà fejhom jorbotu l-papur ta' għawdex. Lilhem minn dan, Micallef Stafrace jagħlaq din l-intervista b'episodju interessanti li kellu flaqgħa tiegħu innifsu mar-Reġina Eliżabetta t-tieni. Ir-Reġina ħadet li bidejja, insemm l-intila, jien prinċipa joħod li bidejja u dak il-ħin. Herrera qallu my vice president is the son of Micallef of Villa Guardmangia. Dak għamil li wahdek. Ir-Reġina kienet imexxi tiġi x'passi l qudiem. Sejħa la waħda mem u għamilla sinjal bidej hekk. Dik ġitlu, qalla the son of Micallef of Villa Guardmangia. U ħadet pjaċir, saqsitni fuq familja.